Dokumenti żvelati mill-Gazzetta Kulħadd jitfgħu dawl ġdid fuq art f'Baħar iċ-Ċaq li madwarha l-Partit Nazzjonalista ħoloq kontroversja. F'intervista ma' Alfred Martin li kien jikri din l-art mingħand il-Gvern, l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista prova jagħti l-impressjoni li kien il-Gvern preżenti li temm din il-kirja. Iżda dokumenti juru li kien Gvern Nazzjonalista li ħa dawn id-deċiżjonijiet qabel l-elezzjoni ġenerali. Fil-fatt il-Gazzetta Kulħadd żvelat dokumenti li juru li fl-2012 is-Segretarjat Parlamentari mmexxi minn Jason Azzopardi beda jagħmel pressjoni sabiex tintemm il-kirja ta' Alfred Martin. F'korrispondenza elettronika bejn Jonathan De Gabriele mis-Segretarjat Parlamentari ta' Jason Azzopardi u Joe Nigalja mid-Diviżjoni tal-Proprjetà tal-Gvern, De Gabriele qal li jekk ma jweġbux għall-ittra tagħhom jissuġġerixxi li jipproċedu bl-iżgumbrament. 7 xhur wara proprju fi frar 2013, l-assistent direttur tal-infurzar Martin Bajjada talab lill-Kummissarju tal-Artijiet ta' dak iż-żmien Joseph Buġejja għall-approvazzjoni biex tintemm il-kirja ta' din l-art. Il-Kummissarju tal-Artijiet tal-approvazzjoni tiegħu u ordna wkoll li l-Kerrej jintalab iħallas il-ħlasijiet pendenti. Fitra datata 13 ta' Marzu 2013, il-Kummissarju tal-Artijiet għarraf lil Martin li ma kienx se jġeddidlu l-kirja. Ittra li ntbatet jinbis wara l-elezzjoni ġenerali, li għal kulħadd hija evidenza li kienet lesta minn qabel u ma ntbatitx qabel sempliċement biex ma turtax lil votanti jew tixħed dawl ikraħ fil-jiem ta' qabel l-elezzjoni. Dan għax 3 ijiem biss wara l-elezzjoni ħafna mill-ministri ikunu għadhom lanqas biss daħlu fil-ministeru tagħhom. Jirriżulta wkoll li Alfred Martin kien ilu ma jħallas il-kirja tiegħu sa mill-2008, iżda minkejja dan il-kirja tiegħu baqgħet tiġġedded. Wara l-intervista ta' Alfred Martin fuq Net News, il-Gazzetta Kulħadd pruvat tieħu r-reazzjoni ta' Martin, iżda minkejja li l-Gazzetta ħalliet id-dettalji tagħha sal-ħin tal-istampar, Martin ma għamilx kuntatt.